bil-kejl tiegħu stess Joseph Muscat għandu jitlaq. Ek sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalisti jidher li hija fid-dawl tal-aħħar żviluppi li ġraw f'pajjiżna wara r-reżenja ta' Keith Schembri minn Chief of Staff tal-Prim Ministru. Jidher li jattenna l pożizzjoni tal-Prim Ministru Joseph Muscat qed iġib ħsara irriperabbli u l-pożizzjoni tiegħu mhix waħda tenibbli. Ma jistax ikunnu illi jibqa' jieħu deċiżjonijiet illi llum huma kompromessi. Il-pożizzjoni tiegħu ma baqgħetx tenibbli. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saqsa li Joseph Muscat mexa b'kejl differenti ħafna mal-eks Ministru Manuel Mallija u anke mal-eks Segretarju Parlamentari Michael Falzon meta mqabbel ma kif mexa ma' Keith Schembri. Joseph Muscat neħħa lil Manuel Mallija minn Ministru minħabba xi ħaġa li jagħmel ix-xufier tiegħu. Huwa neħħa lil Michael Falzon minn Ministru minħabba xi ħaġa li jagħmel membru tas-segretarjat tiegħu. Ħażin kemm kien ħażin u kundannabbli kemm kien kundannabbli l-aġir ta' dawn il-persuni m'għandux x'aqsam xejn fil-gravità mal-akkużi li qed jaffaċċja Keith Schembri, iċ-Chief of Staff ta' Joseph Muscat innifsu. Adrian Delija fil-messaġġ tiegħu ta' ħarsa wkoll li dak li seħħ fl-aħħar snin skandlu wara skandlu li tappan isem pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li Joseph Muscat żamm lil Keith Schembri miegħu u ma ħax azzjoni qabel meta dan seta' jagħmlu b'mod liberu kieku verament ried. Huwa fakkar kif Joseph Muscat kien qalilna li l-istituzzjonijiet iridu jibqgħu jagħmlu xogħolhom iżda nessa li l-Uffiċċju tal-Prim Ministru huwa istituzzjoni minnu nnifsu u għalhekk Joseph Muscat ma jistax jibqa' jokkupa din il-kariga. L-Uffiċċju tal-Prim Ministru jekk Joseph Muscat ma ntebaħx huwa istituzzjoni fundamentali għal pajjiżna. Il-kapaċità tiegħu li jiddeċiedi fl-interess tal-pajjiż issa ġiet kompromessa. Ma jistax jibqa' jokkupa din il-kariga.